Malta aħjar għal Maltin. Dan kien il-kliem li kkaratterizza d-diskors tal-Prim Ministru u l-mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat f'attività politika f'Santa Venera fejn semma miżuri li tikomplu juru kemm dan il-gvern qed jirnexxielu jilħaq l-aspettattivi tal-poplu. Fil-fatt dan il-gvern qed jikseb livelli għolja fl-standard of living ta' pajjiżna. Fl-aħħar 5 snin ta' amministrazzjoni preċedenti l-punteġġ għall-standard of living kien dak ta' 84 fil-waqt li l-medja tal-Unjoni Ewropea kienet 100. Issa pajjiżna l-ewwel darba reġgħet joqrob għal din il-medja. Taħt dan il-gvern l-84 irġana tellajnijhom 86 u issa tellajnijhom 89 u dal-waqt naslu għal medja Ewropea li l-Maltin ikunu fl-standard of living tagħhom, il-Maltin ikunu fil-ġid li konna daqs kwalunkwe Ewropew ieħor u nerġa' ngħid inkunu l-aqwa fl-Ewropa, dak huwa l-viżjoni tagħna li nkunu l-aqwa fl-Ewropa. Dan ikompli jidher biċ-ċarek kif għal ġimgħa oħra dan il-gvern qed jirnexxielu jikseb livelli rekord fin-numru ta' nies jaħdmu. Pajjiżna qed ikompli jimxu l quddiem ukoll fis-settur mediku hekk kif din il-ġimgħa ingħatat bidu għat-tranzizzjoni għal sptarijiet ġodda. Dan ikompli juri kemm dan il-gvern affaċċja l-problemi li ġab gvern preċedenti u ħadem fuqhom. Imma bdejna naħdmu għas-soluzzjonijiet u l-bieraħ bdiet it-tranzizzjoni biex ikonna sptar ġdid f'St. Luke's, sptar ġdid ġewwa Għawdex, investiment ta' 200 miljun illi minnu ma ħajħorġu xejn mill-kaxxi tal-poplu Malti. Waw ġimmaġinaw dal-gvern 200 miljun għas-saħħa tagħna u tawliet il-poplu Malti wawċi kollu kemmu mingħajr il-poplu Malti wawċi mhux ħajonfoq ċenteżmu fl-ispejjeż kapitali. Il-gvern qiegħed jaħdem biex isolvi problema oħra li ħalla gvern preċedenti, l-Air Malta, għalkemm Simon Busuttil propona li jkun hemm offerta pubblika inizjali, diversi kumpaniji finanzjarji sostnew li din ma jistax issir għaliex huwa teknikament u legalment inkorrett. Il-Prim Ministru fakkar kif Gvern Nazzjonalista ma kienx kapaċi jerġa' jqajjem l-Air Malta fuq saqajja u bekk reġa' wera li m'għandux kredenzjali biex jagħti pariri fuq l-Air Malta. U biex tieħu żball fuq asset nazzjonali bħalma hija l-Air Malta qed turi lin-nies li ma jistgħux jafdawk bid-deċiżjonijiet tant importanti. Matul din il-ġimgħa wkoll il-Gvern wettaq miżura importanti sabiex jassigura li kulħadd igawdi minn kontijiet orħos tal-enerġija. Il-Gvern għamel ftehim biex kull min jgħix fil-kera jirċiev il-kont direttament mingħajr intħil tas-sit il-post. Bekk il-Prim Ministru fakkar kif permezz ta' hekk qed jitnaqqas il-lok ta' abbużi.